3 persuni qed ikunu interrogati b'konnessjoni mal-għejbien tal-Flamingo. Dan wara rapporti li din l-ispeċi kienet inqatlet fis-Salini fil-lejl ta' bejn it-2 u 3. Meta ntlamaħ il-Flamingo it-2 filgħodu fl-inħawi tas-Salini, minnu fih intbagħtu il-pulizija biex jassu din it-tajra protetta. Il-Flamingo taret minn fuq il-post għal ħabta ta' 9 ta' filgħaxija u minkejja li l-uffiċjal li kien qassa dak il-ħin baqa' fuq il-post għal aktar minn siegħa, it-tajra ma rritornatx lura. Aktar tard għal ħabta ta' nofs il-lejl waqt li kienu qed isiru diversi rondi fl-inħawi biex jinstab il-Flamingo, il-pulizija rċiviet rapport li t-tajra kienet ġiet lura. Kien irrappurtat ukoll li xi ħadd kien sparala u qiegħed jgħum għaliha min-naħa tas-Salini. Residenti fl-inħawi stqarrew mal-pulizija li raw raġel jaħrab bit-tajra f'Paġero Bajda. Aktar tard il-pulizija rċevew informazzjoni li l-karozza li kienet tixbaħ deskrizzjoni ta' dik imfittxa kienet ġiet abbandunata f'Bulmarrat. Fit-tfittxija li jagħmlu fil-karozza, il-pulizija sabet rix, indikazzjoni li l-karozza setet kienet użata fl-għejbien tal-Flamingo. Madankollu it-tajra għadha ma nstabitx. Sa dan it-tant f'kumment ma' One News, is-Segretarju Ġenerali tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti Lino Farrugia ikkundanna dan l-att u qal li fil-każ li dan l-attakk twettaq minn membru tal-FKNK dan jiġi imkeċċi mill-Federazzjoni immedjatament.